24 kontistabli, 5 surġenti u 2 uffiċjali tal-pulizija li jaħdmu f'taqsimiet u skwadri differenti għaddejjin bl-aħħar tħejjiet tal-parata u l-Gwardja tal-Unur li se jsiru fl-10 ta' Lulju fl-okkażjoni tal-212 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. TVM News żar il-provi fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati f'Takandja fejn għal dawn l-aħħar 3 xhur l-uffiċjali tħarġu biex kull moviment jagħmluh b'dixxiplina u preċiżjoni. L-ispetturi Kamilleri spjegalna li f'din il-parata l-uffiċjali jingħaqdu biex jagħtu salut lill-Kummissarju tal-Pulizija, lill-Ministru għall-Intern u lill-President ta' Malta. L-ewwel isiru preparamenti sabiex naraw li għandna r-rifles qegħdin jaħdmu tajjeb. Din is-sena wkoll għamilna dak li ngħidulu l-Fire of Joy aktar kmieni nhar is-Sibt li għadda. Jiġifieri ikunu qegħdin jintaqgħu wkoll qed inlaqqaħħom flimkien sabiex nirfinaw u nġibu d-drill iktar irfinut f'sens li x'in qed jidher li huwa unit u huwa xi ħaġa kompluta. Iżda l-parata mhijiex biss wirja ta' dixxiplina militari, għandha wkoll valur storiku, simboliku u tradizzjoni li tmur lura s-snin, b'simboli li jirrappreżentaw l-unur u l-identità tal-Pulizija Maltija u li jingħataw protezzjoni speċjali matul iċ-ċerimonja. L-iskop l-ewwel primarju jkun li aħna f'jum il-Pulizija qed noħorġu wieħed mill-iktar affarijiet oġġetti simboliċi li għandna fil-korp li huma l-colors, għandna l-color moti li għandna mill-President ta' Malta, kif ukoll il-color, dak ngħidu l-color tal-Pulizija. Marġi standardi li qegħdin warajja li fihom meta qed joħorġu huma fil-pubbliku, ovvjament irid ikun hemm il-gwardja li qiegħda tipproteġihom. Għalhekk inkun qed naraw il-Pulizija li għandna warajna bil-rifles, bil-bajonetta, dan huwa kollu biex jipproteġu il-colors milli jiġrilhom xi ħaġa. Il-Pulizija li qed jieħdu sehem fil-parata kollha għandhom irwoli operattivi ta' kuljum f'taqsimiet differenti tal-korp. Iżda dawn l-aħħar xhur ingħaqdu flimkien biex jippreparaw għal din iċ-ċerimonja li kull sena tfakkar l-istorja, il-valuri u s-servizz tal-Korp tal-Pulizija lejn il-pajjiż.